Il-Pulizija ta' Għawdex arrestat liż-żewġ Libjani suspettati li qatlu Kolombjan. Kien propju f'dan il-flet fit-triq il-Village San Lawrence li l-Pulizija arrestat lill-Libjani u dan wara li rċiviet informazzjoni ta' movimenti suspettużi. Fil-fatt il-Pulizija daħlet biex tagħmel tfittxija ta' droga u rriżulta li hemmhekk kien hemm il-Libjani. F'inqas minn 24 siegħa li ntalbet l-għajnuna tal-pubbliku, il-Pulizija arrestat liż-żewġ Libjani, Ziad Mohammed Drebeka u Ahmed Razem Franco ta' 23 sena u 29 sena rispettivament. Iż-żewġ Libjani li kienu qed ikunu mfittxija brabta mal-mowt ta' Kolombjan is-Sibt li għadda. Kien kmieni filgħodu meta l-Pulizija f'Għawdex marret fil-post indikat fit-triq il-Village f'San Lawrence. Kien wara informazzjoni li rċiviet il-Pulizija u ċija li minnu fih marret fil-flet f'San Lawrence u hemmhekk sabet li żewġ Libjani mistoħbija. Iż-żewġ Libjani ġew arrestati, ittieħdu fl-asta tar-Rabat fejn hemmhekk ġew interrogati mill-Pulizija biex fil-ħin li ġej jitressqu l-qorti. Il-każ tal-mowt tal-Kolombjan imur lura s-Sibt li għadda meta l-Kolombjan u żewġ Libjani kienu involuti f'argument li seħħ fit-tlieta ta' filgħodu. Il-Kolombjan safa attakkat f'rasu b'tazza tal-ħġieġ u f'diversi partijiet f'ġismu. Attakk li swielu ħajtu.